Skopri l-fojjaħ ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba. Temp fuq il-gżejjer Maltin illum kien pjuttost imsaħħab waqt iċ-ċemxin. L-ogħla temperatura kienet 17 grad Celsius, xita fl-aħħar 24 siegħa xejn. Xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 174 mm.2. Nagħtu ħarsa li kif mistenni jkun għadha temp u fl-erba' tim ta' wara. It-temp mistenni jkun birriħu bħal bit iżolati tax-xita għall-ewwel li jsir ftit imsaħħab. Rieħ mill-Majestra l-Forza 7 li jonqos għall-Forza 6. L-ogħla temperatura mistennija tkun ta' 16 grad Celsius. L-inqas temperatura 11 grad Celsius. It-temperatura tal-baħar 19 grad Celsius. L-indiċi UV 2. Il-ħamis, it-temp mistenni jkun pjuttost imsaħħab. Il-ġimgħa, it-temp mistenni jkun bħal bit iżolati tax-xita. Is-sibt, it-temp mistenni jkun bħal bit iżolati tax-xita. Fil-waqt li l-ħadd, it-temp mistenni jkun bħal bit iżolati tax-xita. Dak ir-rapport dettaljat tat-temp li qed jinġiblilkom mis-sit elettroniku MaltaWeather.com. Skopri l-fojjaħ ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba'.